Il-gvern viżjoni ta' tkabbir ekonomiku ħol inta l-opportunitajiet u mhux dipendenzi dan biex kulħadd ikollu d-dinjità li tixraqlu. Stqar dan il-Ministru għall-Finanzi Edward Cicluna waqt laqgħa ta' konsultazzjoni pubblika dwar id-dokument ta' qabel il-budget għas-sena 2015. Huwa qal li l-budget tas-sena l-oħra kien ta' suċċess għaliex issalvagwardja l-istabbilità ekonomika ta' pajjiżna u saħansitra wassal biex Malta tkun fost il-pajjiżi ewlenin fl-Ewropa bi tkabbir ekonomiku. Suċċessi li l-gvern qed jimmira li jkompli jibni fuqhom fl-interess ta' tkabbir ekonomiku u sostenibbli. Elenka kif Malta qed tikseb riżultati prestiġjużi fl-ekonomija u dan qed jixħduh ukoll il-klassifikazzjonijiet tal-Aġenziji tal-Kreditu Internazzjonali. Riżultati li huma aħjar minn pajjiżi oħra fiż-żona euro kif der mill-aħħar rapport tal-Aġenzija Fitch. Fil-waqt li stqar li mhux minnu li qed jiżdiedu l-impjiegi fis-settur pubbliku, qal li dan qed issostnih l-Oppożizzjoni u għalhekk mhix taqbel mal-Aġenziji Internazzjonali. Barra minn hekk il-Ministru Cicluna tkellem ukoll dwar riformi oħra fosthom fil-pensjonijiet u l-mediċini. Kien hawn li qal li ma tistax tibqa' s-sitwazzjoni ta' mediċina li tiġi tiswa d-doppju meta jixtriha l-gvern b'kuntrast mal-prezz fl-ispiżeriji. Qal li ta' dan qed iħallas il-poplu mit-taxxa tiegħu. Dwar il-pensjonijiet il-Ministru Cicluna qal li l-gvern qabbad is-servizzi tal-bank dinji sabiex jinħoloq qafas ta' pensjoni sostenibbli sas-sena 2060. Sa dan it-tant stqar li l-gvern qed ikompli jaħdem ukoll biex inaqqas id-defiċit tas-sena d-dieħla fil-waqt li l-qatt kompla jonqos ukoll.